Tmexxija tal-mistħija. Kienet din l-ammissjoni tal-Assoċjazzjoni tal-Piloti l-Alpa f'kundanna għat-tmexxija ħażina tal-Air Malta. L-maniġġer ħażin fih dan il-livelli għolja tal-Air Malta bla dubju qed jikkawżaw inkonvenjenza għal passiġġieri kif ukoll telf finanzjarju għall-Air Malta. L-Alpa fi sqarrija sostniet li rapporti li deru fil-midja li titira minn Palermo ttardjat minħabba pilota li mar jixxi l-fjuri f'Amsterdam huma rapporti foloz. Għalkemm din l-istorja tal-fjuri b'mod tal-aġeb ġiet repetuta mill-Air Malta stess fi sqarrija separata, maħruġa matul il-jum fejn qed tgħid li kwatat sors li nżamm anonimu. Il-bdoti iżda spjegaw li din it-titira kellha dewmien ta' 17-il siegħa sabiex ekwipaġġ operattiv minn Amsterdam ikun jista' jopera wkoll għal Palermo. Il-kaptan skedat li jopera għal Palermo fl-għodwa tad-9 ta' Settembru ingħata istruzzjoni biex minflok jopera minn Catania. Dan għaliex il-kaptan li oriġinarjament kien skedat fuq it-titira ta' Catania ma kellux il-mistrieħ minimum rikonoxxut legalment bejn titira u oħra. L-isqarrija tgħid li dawn huma tattiċi tal-mistħija mill-Air Malta li qed titfadel ikraħ fuq il-piloti tagħha stess. Dan kollu mhux se jwaqqaf lill-piloti milli jkomplu iwettqu id-doveri tagħhom b'diliġenza u mingħajr periklu. Il-membri tal-Alpa ġew mwaqfa wkoll milli jagħmlu użu mill-lif tagħhom tas-sena li għaddiet minkejja diversi ilmenti tal-Union f'dan ir-rigward. Dan kien kontributur ewlieni li wassal għal fattur ta' għajja esperjenzata mill-piloti. Il-Linja Nazzjonali tal-Ajru min-naħa tagħha qalet li tinsab iddiżappuntata li ħafna mill-ħin qed jispiċċa jinħela għax qed ikun iddedikat għal tilwim industrijali skont l-Air Malta mhux raġonevoli. L-Alpa iżda qed ittenni li l-problemi attwali jirriżultaw mill-fatt li l-Air Malta m'għandix piloti biżżejjed. Talbiet mill-Alpa dwar il-bżonn ta' aktar ekwipaġġ kienu injorati, dam detriment li qed ikun hemm aktar piżijiet fuq il-piloti.